George Cremona u Xavier Grima huma żewġ persuni fost dawk li ġew rikonoxxuti għas-servizz tagħhom mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal. Dan l-istazzjon tkellem magħhom fejn xtar aktar dwar il-ħidma li flimkien ma' timijiet rispettivi tagħhom iwettqu ta' kuljum bilan li servizzi li jaqgħu taħt il-politika soċjali ikunu tal-ogħla livell. George Cremona li hu d-direttur fi ħdan il-Ministeru responsabbli mill-għajnuna finanzjarja u l-osservanza ingħata rikonoxximent fi sem it-tim tiegħu għal kif tmexxew żewġ proġetti li integraw aktar it-teknoloġija fis-sistemi tas-sigurtà soċjali. Minn hawnhekk nirringrazzja lit-tim kollu li ingħaqad sabiex dan il-benefiċċju wasal għand in-nies b'effiċjenza mingħajr applikazzjonijiet. Kien hemm applikazzjonijiet ukoll. Imma l-applikazzjonijiet ġew imnedija għal dawk il-beneficjarji fil-fatt tħallsu ġimgħa ilu. Għal dawk il-persuni illi ma jirċivux benefiċċju mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u allura derilna illi għandha toħroġ din it-tip ta' applikazzjoni sabiex jekk huma eligibbli jkunu qegħdin jagħtuna l-permess inġibu d-dejta tagħhom mingħand il-Kummissarju tat-Taxxi. Ix-xogħol mit-tim ta' Cremona fejn jidħol l-amministrazzjoni tal-In-Work Benefit ukoll kien rikonoxxut. Id-Dipartiment fl-2023 id-Dipartiment derlu illi għandu jibda taħdidiet mal-Kummissarju tat-Taxxi wkoll sabiex b'rispett lejn id-data protection, lejn il-leġiżlazzjoni tad-data protection, nkunu nistgħu naraw min huwa potenzjalment ħaqqu dan it-tip ta' benefiċċju u mmorru għandu u nagħtuh dak it-tip ta' benefiċċju mingħajr ma jkun hemm il-bżonn illi jkun hemm applikazzjoni. Ġara illi minn 7,000 household bdew jirċevuh matul l-2023 kważi 24,000 household. Min-naħa l-oħra Xavier Grima ġie rikonoxxut tal-ħidma tiegħu fit-tmexxija ta' The Meeting Place, konċert ġdid li jilqa' fih entitajiet diversi. F'The Meeting Place li jkun miftuħ 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa jiltaqgħu nies minn diversi oqsma tas-soċjetà f'post sigur fejn jistgħu jinstemaw u jingħataw support li jkunu jeħtieġu fosthom fejn jidħlu servizzi soċjali. Grima jispjega kif ix-xogħol li jsir fuq oqsma soċjali huwa dedikazzjoni mill-qalb. Qalb li inti tittat il-persuni dik li mħabba li forsi persuna qatt ma rċiviet. Persuna kun ma tagħmilha xejn speċjali li tisma', li tikwita, li tgħinha, li tbissima. U aħna dan huwa sens sabiħ li aħna bħala ħaddiema kemm tal-Fundazzjoni FSWS, kemm tal-Ministeru li naċċettaw dan in-nies b'imħabba.